Mill-bidu ta' din is-sena ingħataw aktar minn 9,700 multa mill-Aġenzija Lesa minħabba kontravenzjonijiet li s-sewwieqa ma jkunux iffukkati fuq is-sewqan. Dan intqal ma' News mill-Kap Eżekuttiv tal-Lesa Svetlik Flores. Aktar minn 5,300 multa ingħataw hekk kif inqabdu jużaw il-mowbajl waqt li jkunu qed isuqu, waqt li aktar minn 4,400 multa ingħataw tal-li s-sewwieqa ma kellhomx kontroll tal-karozza li qed isuqu. L-enforcement fuq dawn iż-żewġ kontravenzjonijiet partikolari dejjem intuħ priorità minħabba li fl-aħħar mill-aħħar huwa parti mis-sigurtà tas-sewwieq. Numru ta' aċċidenti propri jsiru minħabba l-allegat użu ta' telefon ċellulari jew electronic equipment ieħor. Flores semma ma' News kif il-multi li wieħed jingħata minħabba li ma jkollux kontroll tal-karozza jiġri hekk kif hemm min li waqt li jsuq jew joqgħod jagħmel il-make-up jew iqaxxar il-leħja fost oħrajn. Flores saħaq li telefonata waqt is-sewqan tista' toħloq periklu. Qed ineħħulek il-poter tiegħek tal-umani li inti tpoġġenek fi triq u tara l-ambjent ta' madwarek. Issa ovvjament inti jkollok min forsi ikollu emerġenzi jew hekk, huma faċli, sempliċiment jekk inti għandek telefonata fl-aħħar mill-aħħar tista' tieqaf ma' ġenb u tara bi kwiet mingħajr ma toħloq periklu. Flores qal kif il-multa għal dawk li ma jkollhomx kontroll tal-karozza hija ta' 11 euro u 65 ċenteżmu, waqt li l-multa ta' dawk li jsuqu bil-mobile f'idejhom il-multa hija ta' 100 euro u jinqataw 3 punti. Tal-użu tal-mobile phones għandek 3 punti wkoll. Li fl-aħħar mill-aħħar meta inti taqqat l-ammont ta' punti dawk jista' jwasslu għal telf tal-liċenzja tas-sewqan. Naraw li sfortunatament ħafna minn nies jgħidulek huwa il-100 euro ma jimpurtax. Iktar jibżaw mill-punti, x'il-punti għandha repercussions oħra. Bħal multi oħra, wieħed jista' jikkontesta din iċ-ċitazzjoni.